volta che l'on-goal ta' Claudio Antunes li kien imħassara għal-faul tal-istess player fuq San Frank Bajada. Permezz ta' xut fil-baċ ta' Claudio Antunes li jeleb lill-goalkeeper Branko Vrindic biex l-ewwel taqsima intemmet b'kerċem fil-vantaġġ. Avvanza u spara fil-lasti b'xut fuq il-ġirja. Kienu kerċem illi rnexxielhom imorru fil-vantaġġ permezz ta' Claudio Antunes li ħarab lid-difiża avversarja u għeleb lill-goalkeeper Steve Sultana b'xut fil-baċċ. Claudio Antunes marka lill-Andrew Mizzi li wara li jikkontrolla jikkonkluda fil-lasti b'xut fil-baċċ. Imoti minn Elton Villa, Claudio Antunes kompla bir-ras fil-kaxxa u xona t-tart ħa il-ballun biex jik.
diffiċli biex laqab bla mażam xut ta' Claudio Antunes biex iddifiża xut lejn it-tieni l-asta ta' Claudio Antunes għadda barra u fit-22 minuta ċieqa tentattiv bir-ras ta' Claudio Antunes spiċċa ma seq l-asta. Il-goalkeeper ta' Victoria Branko Vrindic salva xut ta' Claudio Antunes. Fl-44 minuta kirċem is-sir minuta ta' ħin motizzejet qabel tmiem il-partita xut ta' Claudio Antunes minn qada tajba għadda barra. Fit-tielet minuta jitfenek salva xut mill-viċin ta' Claudio Antunes. Iżda l-konklużjoni bir-ras ta' Claudio Antunes kienet imblu Claudio Antunes kellu konklużjoni li għadditoli u fis-27 minuta minn cross ta' Elton Villa il-konklużjoni bir-ras ta' Claudio Antunes għaddi. Perikluzi permezz ta' xut mill-botta Claudio Antunes li għadda barra. Fl-20 minuta, Claudio Antunes zmarka lill-Andrew Mizzi fil-kaxxa li kellu xut indirizzat lejn it-tieni l-asta li xut ta' Claudio Antunes kien salvat diffikultà għall-corner mill-goalkeeper Steve Sultan barra li kien irċiva mingħand Claudio Antunes għadda barra.
javanza iżda kellu xxut lejn it-tieni lasta li għadda barra. Tiżejjed, xutta Claudio Antunes falla l-mira.